Fl-aħħar sigħat pajjiżna kompla jirreġistra numri baxxi ta' każi pożittivi ta' Covid-19 dan kif instabu biss 9 każi ġodda. Fuq Facebook il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar li fl-istess perjodu fiqu 31 persuna oħra. Fortunatament ħadd ma tilef ħajtu kaġun tal-virus bil-vittmi f'pajjiżna mill-bidu tal-pandemija f'Marzu tas-sena li għaddiet l-hawn jibqgħu 417. Wara 15-il xahar mill-ewwel każ, it-total ta' każi pożittivi f'pajjiżna jammonta l 30,447 bil-każi attivi issa niżlu għal 225. Mit-tnejn f'pajjiżna se jkunu qed jiftħu mill-ġdid ir-ristoranti għalkemm b'mod limitat sal-5 ta' wara nofsinhar u b'mhux aktar minn 4 persuni madwar mejda waħda. Sa issa 119,427 persuna ħadu żewġ dożi tal-vaċċin kif bħalissa l-R factor, ir-rata ta' trasmissjoni lokali niżlet għal 0.45. Intant is-Supridendent tas-Saħħa Pubblika il-ġimgħa appellat biex kulħadd jibqa' jżomm mal-miżuri ta' medikazzjoni li hemm fis-seħħ bħalissa kif kienu dawn il-miżuri flimkien mal-vaċċin li qed jgħinu biex pajjiżna inaqqas il-każijiet ta' infezzjoni.